F'dawn iż-żewġ oratorji, l-oratorju tal-Immakulata u l-oratorju tal-Onorati ġewwa l-Knisja tal-Ġeżwiti l-Belt, hawnhekk għamilna r-restawr bażikament tal-pitturi kollha. 7 pitturi ġewwa l-oratorju tal-Immakulata kif ukoll għandna 8 pitturi mill-oratorju tal-Onorati. Kien proġett ta' onur kbir għalina, qed nitkellmu fuq artist kbir Stefano Gherardi, wieħed mill-aqwa artisti Maltin, flimkien assistit anke mat-tifel tiegħu Alessio Gherardi. Nafu li l-meravilja l-ikbar naħseb li l-kapolavur huwa t-titular, l-Assunta, huwa ta' dimensjoni tarġaq ferm ikbar minn dawk laterali u kien anke ikbar biex ngħidu hekk għax għal-sorpriża meta aħna rajna il-titular, rajna illi meta nġab fl-istudju qed nanalizzawh, indunajna illi parti mit-tila tiegħu in-naħa ta' isfel kienet ukoll tkompli u qiegħda mdawra min-naħa ta' wara. Ġifieri xi ħaġa ġara u l-kwadru iċċekken. U dik kienet sorpriża lina li fejn naraw għandek qisu żewġ piedi mill-kwadru fuq wara qiegħed imdawwar. Ir-restaw kien intensiv ħafna, ġifieri fuq kull waħda bażikament hawnhekk fejn jirrigwardja it-tilari tagħhom ġew rinforzati, arġajna għamilniehom kemm jista' jkun żammejna l-oriġinali, però immodifikajniehom b'tali mod illi issudajniehom kif ukoll għamilniehom li jespandu. Żammejna l-oriġinali jisek ħdimt tilar professjonali bis-sistema u l-metodoloġija tal-lum imma żammejna linjam kemm jista' jkun l-oriġinali. Meta nibdew proċess ta' restawr fl-istudju tagħna aħna nistudjaw il-pittura, ġifieri nistudjawha kemm mill-lat ta' bajnejna stess kif ukoll anke naraw ħafna permezz tax-xjenza. Kien interessanti ħafna naraw it-titular tal-oratorju tal-Immakulata, it-titular ta' Filippino Dingli, l-Immakulata. Interessanti ħafna illi taħtu huwa kollu tista' tgħid għandek verżjonijiet tal-istess pittura minn taħt. Ġifieri, pereżempju l-idejn tal-Madonna qegħdin imċalqin l-isfel. Għandek diversi anġli, kważi kull anġlu li hemm ġie mċaqlaq. Hemm ħafna affarijiet hekk illi l-artist biddel u din hija għalina meta wieħed niskopru xi ħaġa hija interessanti ħafna. Naħseb hekk għalina dawn iż-żewġ proġetti huma hekk inġab lura speċjalment anke dan tal-Onorati, il-pitturi vera ħareġ lura is-suġġett hekk li forsi kien oskur bil-ħmieġ u bil-deteriorazzjoni li ma kienx jidher jinqara ċar illum verament hekk jinqara ċar u anke forsi jkun jintlaħaq dak il-għan li wkoll jerġa' joħroġ il-messaġġ tagħhom, messaġġ spiritwali.